Ġimgħa qabel il-miliet l-attivitajiet marbutin mal-festi suppost jinsabu fl-aqwa tagħhom. Madankollu l-Maltem b'din is-sena sikket il-briju f'bosta rħula li kellhom ippjanati attivitajiet fit-toroq. Wara l-Gżejjer Maltin intlaqtu minn riħ qawwi u bosta ħalbit tax-xita kienu bosta laqdiet li ma kellhomx għażla għajr li jħassru l-attivitajiet marbuta mal-miliet u jżarmaw dak kollu li kienu diġà preparaw. Fosthom il-Fgura, fejn fit-triq prinċipali kellha tittela l-attività taħt is-siġra tal-miliet, iżda tħassret minħabba raġunijiet ta' sigurtà, kif stqarmana s-sindku tal-lokalità Byron Camilleri. Il-Konsill Lokali tal-Fgura kellu preparat attività bl-isem ta' taħt is-siġra tal-miliet propju fit-triq Ħompex fil-Main Road tal-Fgura fejn kien se jiġi ċelebrat diversi attivitajiet marbutin mal-miliet. Peress li huwa maħsub li kien hemm ħafna mal-temp wara nofsinhar u peress li l-attività kien se jkun hemm ħafna tfal fiha, għaldaqstant il-Kunsill Lokali tal-Fgura ddeċieda li din l-attività ma ssirx u tiġi kanċellata. Il-lokalità ta' Bormla wkoll kienet sikt aktar mis-soltu f'dawn iż-żminijiet fejn id-dawra ta' baċir numru 1 ma kienitx imżejna bil-villaġġ tal-miliet għal Christmas by the Dock kif mistenni. Din l-attività kellha titħassar ukoll. Is-Sindku ta' Bormla li Sinżerafa li tkellmet ma' One News esprimiet id-dispjaċir tagħha li għat-tieni sena konsekuttiva din l-attività kellha tiġi postposta u li bħalma sar is-sena li għaddiet l-attività se ssir f'ġurnata oħra. L-attività Christmas by the Dock 2016 din is-sena wkoll kellha tiġi imħassra fil-ġurnata li ppjanajna għaliha iżda se nipposponuha għal ġurnata oħra għadna qegħdin naraw bejn 23 u 26 ta' Diċembru u nittamaw li t-tieni ġurnata it-temp ikun aħjar millum. Għada nkunu ħabbarna l-ġurnata l-ġdida. Fin-naħa ta' fuq ta' Malta tħassru l-pjanijiet ukoll kif il-villaġġ tal-miliet li kellu jsir fil-qawra tħassar. Madankollu l-Maltemp ma rnexxilux ineħħi l-ispirtu tal-miliet kompletament mill-irħula Maltin, kif ġewwa Rabat Malta il-banda Konti Ruġġieru għażlet li tkompli bil-pjanijiet tagħha u ddoq il-marċi ġewwa l-każin minflok fit-toroq. Filwaqt li lokalitajiet oħra sfidaw it-temp u baqgħu għaddejjin biċ-ċelebrazzjonijiet. Il-ħadd kienet pjanata wkoll lawma annwali organizzata minn Thomas Smith Group bris il-Malta Community Chest Fund. Iżda, kif jgħid il-Malti, il-baħar u radba u rasu websa, u għalhekk fuq parir tal-protezzjoni ċivili lawma tħassret għaliex il-Maltemp kien se jkun ta' detriment fuq is-sigurtà tal-parteċipanti. Iżda, jekk ma serva xejn dan il-Maltemp serva biex jaqqat lil familji Maltin u Għawċin li f'dawn iż-żminijiet jingħaqdu flimkien jiċċelebraw dak kollu li jkun għadda tul is-sena.